Għallima Maltija Francis Patane, magħrufa fost sħaba bħala Silvana u li l-aħħar snin tgħix f'Sirakuża, tilfet ħajjita wara inċident ta' traffiku waqt vaganza fl-Iskozja. Fl-istess inċident tilef ħajtu wkoll tifel ta' 4 snin tal-familja li kienet magħhom u 3 Skoċċiżi. L-inċident seħħ fir-reġjun ta' Moray fl-Iskozja meta Francis u r-raġel tagħha kienu abbord van ta' tip Fiat illi ħabat ħedon f'vettura privata li kienet ġejja min-naħa l-oħra. Minn barra Francis u t-tifel Lorenzo li mietu mad-daqqa kien hemm ukoll ħuħ ta' 3 snin Federico li fortunatament ma ġralu xejn. Il-ġenituri taż-żewġ titfal li jinsabu f'qagħda kritika ġew identifikati bħala Concetta Passanizi, uffiċjal tal-Pulizija f'ħabs ta' Brukoli, u Alfredo Ċjoċola, uffiċjal tal-Gwardja Kostiera ta' Awgusta. Il-familja li kienet flimkien mal-Għallima Maltija hija familja minn Sirakuża. Mill-vettura l-oħra li ħabtet fil-van tat-turisti ħelisa biss ix-xufier Morak Smith ta' 39 sena li sofra ġrieħi serji. Bil-medja Skoċċiża qed tirrapporta wkoll il-mewt ta' Ted Reid ta' 63 sena, Evelyn Colley ta' 69 sena u Audrey Appleby ta' 70 sena li kienu passiġġieri. The dreadful scene faced by the emergency responders from police, fire and ambulance and the Maritime and Coast Guard Agency was both distressing and extremely challenging for everyone involved. Jirriżulta li 3 anzjani kienu qed jirritornaw lura minn lejl ta' mużika country Felġin meta għal xi raġuni waħda mill-vetturi tilfet il-kontroll u kkawżat l-inċident li seħħ ftit qabel nofs il-lejl. Jirriżulta li fost l-ewwel fil-post kienu persuni li nsertaw għaddejjin miż-żona u li waqfu biex jippruvaw ituhom l-ewwel għajnuna.